Ir-Reġistru Marittimu Malti baqa' jżomm il-quċċata fost il-reġistri tal-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. B'kollox bħalissa hawn iktar minn 9,000 bastiment li qed ittajjel il-bandiera Maltija. Bejniethom dawn il-bastimenti għandhom piż gross ta' madwar 77 miljun tunnellata. Għal dan il-Ministru Ian Borch waqt id-diskors tal-ftuħ tas-Summit Marittimu ta' Malta fejn matulu enfasizza dwar l-importanza tas-settur għall-ekonomija Maltija. Dr. Borch spjega kif sam il-qedem is-settur marittimu kien importanti ħafna għal Malta. Madankollu l-Ministru Borch fakkar kif dawn in-numri kważi irdoppjaw minn 5 snin ilu sa issa. Spjega kif il-pożizzjoni ġeografika ta' Malta minn dejjem kienet fattur importanti għal pajjiżna. Il-pożizzjoni ġeografika tagħha hija kruċjali, naħseb li tradizzjonalment irnexxielhom dawk ta' qabilna, dawk li ħadmu fis-settur, il-gvernijiet rispettivi, irnexxielhom jibnu reputazzjoni għal pajjiż, irnexxielhom jibnu fiduċja mis-settur minn madwar id-dinja kollha. U allura tajjeb illi nkomplu insostnu nikkonservaw dawk il-kuntatti ħalli din l-industrija tkompli tifjorixxi. Dr. John Gauci Mestre, l-organizzatur tal-Malta Maritime Summit, saħaq dwar l-importanza għas-settur għal Malta. Spjega kif diversi esponenti għoljin kif ukoll ministri barranin minn madwar id-dinja minn dejjem ħarsu lejn Malta b'ammirazzjoni. Malta fil-settur marittimu illum hija one of the major players, jiġifieri llum ma tistax tkun tibqa' ħaġa lokali u bekk għamilna dal-pjattaforma fejn minna qegħdin nuru il-kapaċità u l-preżenza ta' Malta fis-settur marittimu internazzjonali. Din hija konferenza internazzjonali li qiegħda ssir Malta. Dr. Mestre spjega kif matul dan is-summit ta' 4 tiem mistenni jiġu diskussi diversi materjali importanti fosthom il-Valletta Declaration li tnediet waqt il-Presidenza Maltija għall-Kunsill tal-Unjoni Ewropea.